Il-Premju Soċjetà Ġusta huwa maħsub biex jirrikonoxxi individwu jew individwi b'diżabilità li juru kwalitajiet li permezz tagħhom jagħmlu differenza pożittiva fis-settur. Jacob Kallus huwa wieħed minn dawk li l-impenn tiegħu jagħmel differenza tanġibbli fil-ħajja tal-oħrajn. Matul is-snin, Jacob ħadem ħafna biex jippromuovi l-parteċipazzjoni sħiħa ta' persuni b'diżabilità f'kull livell tas-soċjetà, kemm permezz tal-ħidma diretta tiegħu ma' diversi organizzazzjonijiet, kif ukoll bħala vuċi pubblika illi titkellem favur id-drittijiet u d-dinjità ta' kulħadd. Ovvjament din hija sfida, ġifieri mhux kollox huwa faċli, imma matul dawn l-aħħar snin jiena inħoss li stajt nagħti l-għajnuna tiegħi biex inqajjem iktar għarfien, biex inwassal il-messaġġ u biex anke inqajjem kuxjenza dwar l-isfidi li qegħdin iħabbtu wiċċhom magħhom iż-żgħażagħ li jgħixu b'diżabilità u anke kif nistgħu nelbu dawn l-isfidi. Jacob qal li jħossu onorati li ġie rikonoxxut b'dan il-premju. Inħossni grat ħafna tal-appoġġ u s-support li ġevejt matul is-snin u qed niġi bħalissa u nħoss li din hija opportunità li tgħinni biex inkun iktar motivat biex nibqa' naħdem u niġġieled fis-settur u nibqa' naħdem u nagħti kontribut lejn is-settur. Ma' Jacob ingħatat ukoll premju Melissa Paċ għal kisba tul il-ħajja fis-settur tad-diżabilità. Tul is-snin hija ħadmet biex tippromuovi d-drittijiet u d-dinjità tal-persuni b'diżabilità u kienet vuċi qawwija favur l-inklużjoni u l-ħolqien ta' opportunitajiet ugwali. Il-premju għall-għaqda volontarja għal ħidma tisħiħ tal-inklużjoni ingħata lis-Service Dogs Malta Foundation li f'dawn l-aħħar snin tat kontribut lejn il-promozzjoni tal-inklużjoni u l-indipendenza ta' persuni b'diżabilità. L-għaqda twaqfet bil-missjoni li tħarreġ u tipprovdi klieb tas-servizz imħarreġ apposta biex jgħinu fil-ħajja ta' kuljum lil dawk li jaffaċċjaw sfidi fiżiċi, sensorjali jew mediċi. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, qalet li dawn ir-rikonoxximenti jibnu soċjetà li ma talaqx il-bibien tagħha quddiem l-ebda individwu u li tħaddar lil kulħadd b'rispett u dinjità. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li dawn il-premijiet huma prova konkreta tal-impenn kontinu tal-Gvern sabiex jibni pajjiż fejn kull persuna tħoss li tappartieni u li għandha l-opportunità li tilħaq il-potenzjal tagħha irrispettivament mill-isfidi li tista' taffaċċja.